Il-ħidma tal-gvern se tkompli tkun iffukata wkoll fuq il-kwalità tal-ħajja tal-Awċin b'mod partikolari biex tiġi faċilitata ħajja iċ-ċittadini permezz ta' aktar investiment. Kliem il-Prim Ministru Robert Abela f'żewġ żjarat li għamel, waħda fl-Isptar Ġenerali ta' Għawdex fejn inawgura apparat mediku ġdid u fi żjara l-oħra fil-proġett tal-Multimodal Hub ta' Xħajma fil-limiti ta' Xewkija. Fl-Isptar Ġenerali ta' Għawdex il-Prim Ministru nnota l-investiment li sar fi state of the art City Scanner li huwa biss l-apparat innovattiv li jinsab fl-Ewropa. Apparat li juża wkoll intelligenza artifiċjali u żid il-preċiżjoni fid-dijanjosi. Dal-apparat jingħaqad ma' apparat mediku ieħor fil-qasam tar-radjografija fosthom MRI u ultrasound ġdid. Ġie spjegat ukoll kif ix-xhur li ġejjin se jkunu introdotti servizzi oħra fil-qasam tar-radjografija biex tissaħħaħ il-kura tas-saħħa f'Għawdex. Preżenti l-Ministru għas-Saħħa u l-Anzjanità Attiva Ġew Etienne Abela spjega kif biż-żieda tas-City Scanner ġdid l-Isptar Ġenerali ta' Għawdex issa għandu kull għandna ta' tagħmir modern li joffri servizz ta' eċċellenza. Il-Prim Ministru żar ukoll il-proġett tas-sistema ta' Park and Ride f'ta' Xħajma fejn qed jingħata servizz importanti lill-Awċin li jaqsmu l-fliegu u jħallu l-vettura tagħhom f'dan il-post qabel jitwasslu b'mod effikaċi lejn il-port tal-Imġar. Is-sit ġie riġenerat minn art li kienet tintuża għar-rimi illegali ta' skart għal faċilità ta' trasport b'mod sostenibbli li fih għanijiet ambjentali u jgħin fl-amministrar aħjar ta' traffiku. Il-proġett ta' 24,000 metru kwadru jiflaħ għal parkeġġ ta' 300 vettura u fihem ukoll charging points għal vetturi elettriċi. Hawnhekk il-Ministru għal Għawdex u l-ippjanar Clint Camilleri spjega kif il-proġett b'terminal modern u faċilitajiet oħra huwa moqdi wkoll b'servizz ta' 6 karozzi tal-linja elettriċi li jwasslu n-nies b'sistema ta' Park and Ride.